Onorevoli Ministri, onorevoli membri parlamentari, Reverendo Cappellan, Reverendo Clero Sur Sindku, Signori, nixtieq li nirringrazzjakom li ġentilmen taġobkom li tattendu għal din l-Akkademja li qiegħda tiġi organizzata mill-Għaqda Mużikali San Giuseppe ta' Ħalasa f'okkażjoni partikolari. Ta' bil-ħaq hija soba kbira tagħna llejla illi 3 personalitajiet illi stidinniehom biex jattendu llejla hawnhekk il-President ta' Malta, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni kontra qalbhom ma setgħux jattendu għal din l-Akkademja minħabba impenji oħrajn illi kellhom. Sinjuri, lejla ltqajna hawnhekk mhux eżattament f'okkażjoni ta' ferħ, imma bħala dover tagħna illi niftakru f'dawk li jkunu ħallewna. U eżattament illum hija qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-25 sena minn mindu 5 Maltin għaxqin ħallew ħajjithom fil-qadi ta' biex ngħidlek dmir li kienu qegħdin jagħmlu volontarjament. Qegħdin jaħdmu in-nar u l-kamra li fiha kienu qegħdin jaħdmu il-nar ħadet, splodiet u ħallew ħajjithom. U għaxira li aħna niftakru fihom illum u dawna huma Luis Kutajjar ta' 27 sena, Grezio Abdilla ta' 36, Carmelo Gafa ta' 25, George Bonnici ta' 54 sena u Nazareno Mizzi ta' 22 sena. Żgur illi la Malta, la Ħalaxa u la s-soċjetà mi se tinsihom qatt. Is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe taħt il-tmexxija tad-direttur tagħha Raymond Fenech ħejjiet programm mużikali llejla. Barra milli huwa xogħlijiet mużikali għandna affarijiet imħejjin għalikom. Kif għadtilkom Carmen, ma nixtiequx biss li din l-Akkademja tal-lejla tkun banda mill-bidu sal-aħħar. Għadna nħsib ukoll illi indaħlu fiha xogħol letterarju tal-poeta Raymond Mahoney illi dikinhar ta' disgrazzja li propju kienet il-15 ta' frar tal-1970 qalbu intasret kiteb il-poeżija. Din poeżija tinqara iktar tard matul il-programm. 2 min-nies il-bambin ir-ried li jisalvaw minn din disgrazzja, 2 min-nies li għal żmien twil damu mirduma taħt it-terapin. Lejla wkoll beħsibna li nippreżentawhomkom nitolbuhom l-impressjonijiet tagħhom x'ħassew dikinhar li għal tant żmien damu mirduma taħt it-terapin. Imbagħad ma nixxi ngħidu li jkollna id-diskors tal-President. L-ewwel biċċa xogħol illi il-banda se tibixxi taħt id-direzzjoni ta' Raymond Fenech hija propju kompożizzjoni ta' is-surmas tagħha stess, Raymond Fenech, u din hija My Evening Prayer, preghiera. Dan huwa innu jew talba li ser tindaq mill-kurunetta solo akkompanjata mill-banda. Din it-tip ta' mużika normalment tindaq fil-knejjes jew tattoos. Il-kompożitur, is-surmas Raymond Fenech, esprima ruħu f'din it-talba b'melodija sabiħa u kwieta. Is-solista ser ikun Marvin Tonna. Tieni biċċa xogħol li se nippreżentawlkom illejla huwa marċa funebri miktub propju għall-okkażjoni fil-fatt jismu il-15 ta' frar tal-1970 b'tifkira kompożizzjoni oħra tas-surmas tal-banda. Dan huwa xogħol riċenti tas-surmas Raymond Fenech ġi miktub espressament għal din l-okkażjoni tifkira għażiża tal-5 vittmi ta' traġedja tal-Kamra tan-Nar. Għalhekk il-banda San Giuseppe ser issemma din il-marċa għall-ewwel darba f'din l-okkażjoni. U hawnhekk nixtiequ nistiednu lis-surmast Raymond Fenech biex jiġi hawnhekk u jiddiriġi il-banda f'dawn iż-żewġ kompożizzjonijiet.
It-tielet xogħol li se nisimgħu hija kompożizzjoni ta' Edvard Grieg li hija Peer Gynt. Edvard Grieg twieled f'Bergen in-Norveġja nhar il-15 ta' Ġunju 1843. Kontra qalbu ta' 15-il sena fuq rakkomandazzjoni tal-vjolinista kompatriott tiegħu Ole Bull, intbagħat jistudja l-mużika fil-Konservatorju ta' Leipzig. Kien mużiċist komplut, fis-sens li kien kompożitur, pjanista tajjeb, kif ukoll direttur tal-orkestra. Wara sensiela ta' deriet bħala pjanista f'pajjiżu fl-1862 mar Copenhagen fejn iltaqa' mal-kantanta u kuġina tiegħu Nina Hagerup u żewwiġa. Ħajtu qatt-tagħha jesperimenta bil-mużika folkloristika Norveġiża. Ix-xogħlijiet tiegħu minn dejjem kienu fuq skala żgħira. Qatt ma kiteb opri jew sinfoniji għajr għal famuż kunċert tal-pjanu u orkestra in la minore u għal mużika inċidentali għad-dram ta' Björnsen u Ibsen li huwa s-suite Peer Gynt. Mbagħad wara dak nisimgħu xogħol ieħor ta' Johann Sebastian Bach b'arranġament tal-maestro Fenech li jisimha Fodi G-string din hija arja. Johann Sebastian Bach twieled f'Eisenach il-Ġermanja fl-1687 u miet fl-1750. Beda jistudja l-vjolin u l-organi taħt missieru Johann Ambrosius. Johann Sebastian Bach kiteb ħafna xogħlijiet għall-organi u anki korali. Dan ix-xogħol se nisimgħu huwa miktub għal strumenti tal-korda u rranġat għall-banda mill-maestro Raymond Fenech. U hawnhekk nerġa' nistieden il-maestro biex jerġa' jiġi hawnhekk ħalli jidderieġi dawn iż-żewġ biċċiet.
waqfa mill-programm mużikali u nixtieq illi jiġu ħdejja hawnhekk George Dimek u Giuseppe Mizzi li kienu tnejn li salvaw 25 sena ilu meta ġrat din id-disgrazzja. Naħseb illi ikun ta' interess kbir għalija l-ewwel waħda u anki għalikom illi nisimgħu minn fom George stess illi jiena se nintervistaħ jgħidilna George għandu pjaċir? Għandu pjaċir? Għanet naħseb jiena li kiku jiena kont minn flokom jiena palissa qed nirringrazzja kif naħseb li għamlu huma il-Madonna li salvatni. Però nixtieq illi jgħidilna George stess x'ġara eżattament dikinhar u x'ħass meta ġrat u kif irnexxielu jsalva il għaliex propju kien miraklu. George, għajdilna. Kien il-ħadd il-15 ta' frar, kienet ġurnata sabiħa, imma spiċċat ta' niket u morna għax-xogħol pas-soltu u insomma kulħadd inta fuq xogħlu qiegħed jaħdem. Wasal il-ħin insomma biex ma ntawwalx ħafna l-ħin tal-ikel, tlajna insomma nieklu, ma però qabel ma tlajna kien hemm Joseph Kotajjar, Mr. Lewis Kotajjar, u għallimna li li sieħbi biex jinnizlu xaffarijiet mill-gazin. Kienna insomma qabel ma nizlu għatlu nintaqew il-gazin. Insomma nzinżin l-gazin, ħadna xi ħaġa u morna l-isfel ġejna. Wara ftit kif tħanna insomma kien hemm kont inta fuq xogħlu, da mar fuq naħa jmur fuq oħra. U wara ftit mort kellemt il-Grezzju qabela għax kien fuq ix-xogħol kien qed jaħdem il-porvli għax il-porvli bdejna naħdmuh b'żewġ gajjiet li konna jiena Karmenu Gafa u l-gall ieħor kien Grezzju Abdilla u Mizzi. U mort fuq u għetlu kemm jinqoskom Grezzja, għalli 20 minuta oħra. Arġajna morna komplajna fuq xonna, insomma, u għaddew l-20 minuta u għajtinna, għalli nappreparaw biex tibdluna, għax konna din namlu nofsija kull wieħed. Sfortunatament dak il-ħin kien hemm ftit ta' minuti li waslet biex tisplodi l-kamra dan-nar. U hekk insomma bdilna qegħdin naħdmu jiena u sieħbi u fil-front naraw berqa mal-ħajt. Jien qedtilhom iġru, però n-nar ma tanix ċans għax in-nar ħakem il-kulħadd. Jien kif wasalt nfittex il-bilbit ta' barra, wasalt fix-xifet tal-kamra u l-kamra ħadilġa fija. Dak il-ħin nolejt xi solar, indur il-fuq, inżilt mal-ġebel, flok sawwatni niżel miegħi u intradamt. Għamilt ftit tal-minuti stordut, ġejt sessija, kull mi bidi għaddi minn fuqi, il-minnaf bdejt narfu. Ma ħsibx li kont mejja dak il-ħin? Le, da kont mitluf, imma dak il-ħin meta ġejt sessija. Realizzajt li għadek ħaj? Li għadni ħaj. Li wara ftit għabandi disprament kbir, provajt nifgas id-darbit, nżomm minn-nifs, ma rnexxilix. U minnu fih insomma ħaslu ġarrew il-mejtillem, in-nies resqetlem, jien ġejt waħdi, bdejt najat iktar, provajt najat kelem illi għajat pal bil-bidu, u kien hemm insomma xi ħadd saman l-ikrob.
Insomma, għalu l-awareness, f'kemm ngħidlek m'għaddewx 10 minuti li ma tellemniex u tefgħu fuq sixer u l-istar bat wara sitt naf li kienu mietu l-ewwel 5 sħabi. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek meta sħabek mietu u inti għadek ħaj? Ġena kif tħalt sibt il-dan fuq il-wheelchair u dan għatlu sħabna fejn huma għalli u marru kollha għalli qbajna ħajjin jiena u int biss. Mbagħad insomma ġew ġustizzja biex tinvestigana insomma daw. Għajdli daqsxejn, kemm għadda żmien wara din it-traċedja li inti erġajt bdejt taħdem in-nar? Kull ma Disgrazzja tal-Kamra tan-Nar ta' Ħalaxa kienet ġrat nhar 15 ta' frar tal-1970, 25 sena ilu. Bħallum 25 sena ilu, 17 ta' frar, kien sar il-funeral. Dakinhar il-kittieb u poeta Malti Raymond Mahoney kien kiteb dina il-poeżija 5 titwiebet li sibuha fuq naħa ta' wara tal-programm. B'dedika kull ġieħu qima li żgħażagħ u rġiel li tilfu ħajjithom f'Kamra tan-Nar f'Ħalaxa nhar il-Ħadd il-15 ta' frar tal-1970. Ser jakkumpanjani fil-qari ta' din il-poeżija il-flawtista Xavier Fenech. U d-daħna tebbet l-xemx u dardret l-ikħal tas-sima Maltija. Ħarġet biħġara jittajfa xqija b'draja godlija tqandel iċ-ċnagen jaħarqu jisomtu bitħaħin jimbarmu tilgħajn mill-ħamrija tar-raba bix-xaba mobbija meqruda taħt riġel il-għaġla il-ġiri u l-ġenn li ħakmu l-imweru wara miġbura. U magħhom tħallat bil-kliem fuq fommi miżmum, bir-roda ma' ġismi jistrieħ ma' sejjieħ. Alla tiegħi, nessini jiddera u ħassarli minn moħħi l-fakra u l-ħsieb. Lejla saqajja terqu l-istess mudija. Bidejja għaddew minn bejn il-qamħ u s-silla mill-wija f'tislima. Fil-karba qawwija tar-rieħ tkessaħ ix-xemx mejta fir-resħ ta' flaxxija. U tkaxkar jitkawweċ u jiserreb bejn weraq u żbul. Il-biki tat-tromba, id-diwi tat-tnabar imħallat bħan-nar tal-kulur bħal porfli. Mala u tħanxir il-miġema titbekka l-mamul bla jissewwa. U magħhom irġajt tħallat il-lejla, magħhom fil-qalb, fil-moħħ, fil-ruħ, tul sribet twal ta' dmuħ
u nies u twiebet sal-maqdes. Ġilwa mnikta ta' żgħażagħ sobina bil-tiema minn ħutu majjina telqina u mibluha bla jemnu bli sar. Ittajru fuq il-bjut fuqana, il-bnadar imniżla mill-busa s-swied tat-tislim. Taħt l-istendard ta' raħli mxejt, sattaraċ mikul ta' tsuntir, fl-irwiefen qawwija u l-bart li jwaġġa u jaħkem is-silla ħamrana u jawweġ il-ħudura ta' żbulet il-qamħ li tajjar it-trab u l-ħamrija imdexa. Trawwaħ ir-rieħa ta' mewt wisq bikrija fl-eliqi Maltija imdawra slemija mal-kamra tan-nar. Grazzi, proset lil Raymond Mahoney. U ekku li issa, Carmen, naħseb tkun tixtieq li tippreżentalkom iż-żewġ xogħlijiet l-oħrajn illi huma fil-fatt l-aħħar żewġ xogħlijiet tal-programm tal-lejla. Grazzi, wara dik il-poeżija miktuba tant tajjeb minn Raymond Mahoney u mogħtija l-ħajja mill-kollega tiegħi Ċaża Bela Mizzi. Qiegħed Raymond il-lejla? Ma nafux. Preżenti? Però tant hija deskrizzjoni dettaljata biex ngħidlek ta' dak li ħasset il-miġema, dak li ġara u fil-funeral. U nerġa' ngħid il-kliem miktuba fuq karta kważi ma jfissru xejn jekk ma jkunux mogħtija l-ħajja minn min jaqrom u l-lejla ġew mogħtija l-ħajja tant tajjeb mill-kollega tiegħi. Nkomplu bil-programm mużikali. U hawnhekk għandna kompożizzjoni tal-maestro Raymond Fenech, Memories. Dan il-valz huwa miktub biex ifakkar il-memorja ta' 5 membri qalbina li mietu fit-traċedja tal-Kamra tan-Nar ġewwa Ħalaxa il-15 ta' frar 1970. Dan huwa miktub fuq stil klassiku li fih insibu ħafna akkordi mhux tas-soltu. U nagħlqu il-programm b'xogħol ta' Franz Liszt b'arranġament tal-maestro Fenech li hija Rapsodija Hungarian Rhapsody No. 2. Franz Liszt kien kompożitur u pjanista Ungeriż famuż. Kompożizzjonijiet tiegħu huma numerużi u jindaqqu ħafna minn orkestri u pjanisti. Huwa kiteb f'ħafna forom mużikali ġodda bħalma huma tone poem u rapsodiji. F'dan il-kunċert ġiet inkluża wkoll ir-Rapsodija No. 2. Din il-mużika kienet oriġinarjament għal pjanu solo fit-tonalità ta' do diesis minore u ġiet orkestrata kemm minn Liszt flimkien ma' Doppler kif ukoll minn Müller. L-arranġament tal-banda ġie ppreparat minn maestro Fenech. Rapsodija hija tipikament Ungariża u aġitata b'dak it-taqlib ta' tempi f'daqqa waħda. Nerġgħu nistiednu il-maestro Fenech biex jiġi hawn ħalli jiddereġi l-banda.
Ikolli nistqar li dinja l-ewwel darba li smajt il-banda tal-aqda mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxa. Għajt impressjonat immens, kont jisni iktar qiegħed nisma' orkestra milli qiegħed nisma' banda. Proset lilek. Proset lilkom, lil kull wieħed u waħda. Bravo. Tablaħa, Sur President, li għandek biex tkun gburi jint u l-Kumitat kollu tiegħek tal-banda tal-Kazino kollox. Nimmaġina li xtieq li tagħmel il-kelmtejn. Nimmaġina li tixtieq li tagħmel il-kelmtejn tal-eluq. Ekku għalikom, Sinjuri, il-President, Sur Emanuel Vassalla. Onorevoli Ministri, onorevoli membri parlamentari, Sur Singtu, Asħabi Konsilliera, Reverendu Kappellan, u Kleru, Sinjuri. Din il-lejla mhix hi okkażjoni ta' ferħ, hija okkażjoni ta' tifkira ta' niket li ġrat fir-raħal tagħna Ħalaxa u lis-soċjetà tagħna. Nhar 15 ta' frar 25 sena ilu. Dan ir-raħal kien ġarrab telfa kbira. 5 minn uliedu kienu tilfu ħajjithom waqt li kienu qed jagħtu is-sem tagħhom għas-soċjetà li kienu membri tagħha. Ma nistgħux għal daqstant inħallu dan l-anniversarju jgħaddi bla ma niftakru u nagħtu ġieħ misħoq lil dawn il-5 ħutna. Kien ikun ta' bilħaq nuqqas kbir tagħna li nħallu li kieku konna nħallu dan l-anniversarju bla ma niftakru fihom u magħhom ukoll fil-familji li ħallew warajhom isofru t-telfa tagħhom. 5 kienu l-vittmi ta' din id-disgrazzja: George Bonnici, Carmelo Gafà, Gigi Kotajjar, Zaren Mizzi u Grezio Abdilla. Mewtom ġabet niket kbir fil-familji, fil-għaqda tagħna u fir-raħal ta' Ħalaxa. L-akbar afsa ta' qalb li nħossu meta niftakru fit-telfa tagħhom meta niftakru li l-għaqda tagħna tilfet 5 membri ħabbrika li dejjem fiċċew l-interess tal-għaqda tagħna qabel l-interessi oħra. Kienet din il-ħerqa li switilhom ħajjithom. Għalhekk illi huwa xieraq li l-memorja tagħhom qatt ma tintnesa. Għalhekk illi kien xieraq li nonorawhom dan il-mod. Jekk illum l-għaqda tagħna u l-każin tagħna waslu fejn waslu, huwa wkoll mertu ta' dawn il-5 membri mibkija u ta' membri oħra li għadhom jagħtu is-sem tagħhom għas-soċjetà tagħna. L-għaqda mużikali San Giuseppe tħossha ta' bilħaq gburija bis-sem kulturali u soċjali li toffri lill-għaxqin. Il-ġmil ta' Kazin li rnexxinna nagħmlu, l-attivitajiet kulturali li dejjem stinkaw li norganizzaw huwa kollha frott tal-membri li bla qiegħda jagħtu is-sem tagħhom. L-istess sem li diżinteressat li taw il-5 membri li llum qed nikkommemoraw. Nixtieq għal daqstant niżik ħajr lis-Sur Mast u lill-bandisti kif ukoll lir-rappreżentanti l-oħra tal-poplu li onorajtuna bil-preżenza tagħkom meta aċċettajtu li tattendu għal din l-Akkademja u rejtu flimkien magħna is-soba tagħkom għal dak li kien ġara 25 sena ilu. Fisimhom nixtieq li nirriżik ħajr ukoll lil dawk il-familji li tawna 5 membri ta' bilħaq dini għall-għaqda tagħna is-Soċjetà San Giuseppe ta' Ħalaxa. Grazzi.
Takmela kien il-President tas Soċjetà San Giuseppe ta' Ħalaxa illi jagħmel id-diskors tal-okkażjoni tiegħu. Għal darbohra nistieden issa lis-Sur Mast biex isemmalkom l-innu tal-banda. Maestro Raymond Fenech. li ġiet organizzata mill-Għaqda Mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxa bħala tifkira bħala ġieħ lil 5 membri tal-Għaqda li tilfu ħajjithom tal-15 ta' frar tal-1970, 25 sena ilu, f'ħidma volontarja għas-soċjetà. Ringrazzjawkom li attendejtu u jalla it-tifkira li għamilna l-lejla tibqa' ħajja ġo qalbna u ġo moħħna u jalla illi ma ninsew qatt xamlu dawna il-25 għal-parroċċa tagħhom, għal-festa tagħhom u wkoll bħala xogħol illi normalment aħna inħarsu leh biża' imma daw b'kuraġġ kbir marru jagħmluh u dawk li baqgħu jaħdmuh issa wkoll juru kuraġġ kbir. Aħna ringrazzjawkom u fisem Charles u jiena nixtiequlkom il-lejli tajjeb. Grazie.
Jiena fl-imkien mal-President il-Kumitat tas-Soċjetà nħossuna ferm onorati bil-preżenza tagħkom l-ewwel darba fil-Gażittar. Bħalma qegħdin naraw Gażitt sabiħ bix-xogħol kollu inħadem mis-soċi u l-partikolarietà disgrazzata volontarjament. Dan is-sagrifiċċju għamilnieh biex ikollna post diċenti fejn għaddu l-ħejbi berdana il-bot mill-kitsi li qegħdin niffaċċjaw dawn iż-żminijiet. Bil-għadda tagħna jiena tagħti l-kontribut tagħha soċjali u kulturali tan-naħa tagħna sa mill-botliet tagħha għal dawn l-aħħar 120 sena. Illum is-soċjetà tagħna qiegħda tfakkar lil dawn il-ħames minn ulieda vittmi tad-disgrazzja li ġrat 25 sena ilu. Sewwa sew il-ħadd 15 ta' Frar 1970 waqt li kienu qegħdin jagħmlu xogħol volontarju fil-Kamra tan-Nar. L-apprezzament tagħna lejhom milgħu iweduhom li bħalma huma kienu parti minna f'ħajjithom żgur li se jibqgħu parti integrali minna issa li m'għadhomx magħna. Grazzi. Sinjuri, fismi u fissem il-familjari u l-qraba tal-5 vittmi fid-disgrazzja tan-nar li seħħet fil-15 ta' Frar 1970, nixtieq nirringrazzja lil kull min laqa l-istedina li jagħmel il-Kumitat ta' din l-għaqda li tonorawna bil-preżenza tagħkom. Kienet idea ta' min ifaħħara l-inizjattiva li ħa dan il-Kumitat li jfakkar il-25 anniversarju mill-mewt ta' puntina u qrabatna. Traċedja li ma tintesiex ta' malajr. Aħna l-qraba ta' dawn il-vittmi għalkemm f'din l-okkażjoni rġajna ġeddidna dawn il-memorji xejn sbieħ li għaddejna minnhom dakinhar, però ma nistgħux ma nħossux ċertu sodisfazzjon li llum qegħdin niftakru fihom f'okkażjoni kbira u sublimi. F'tifkira ta' din x-xorta, aħna nħossuna grati li nkun minn ħadem jew għen fit-twettiq ta' din l-Akkademja Mużikali li għadha kif saret u tal-mafka ġdid li sar fiċ-ċimiterju tal-lokal u li ġie mbieraħ l-erba' li għaddew. Jalla l-ebda familja Maltija, speċjalment għaxqija, ma terġa' ġarrab dak id-dolur, dak sim il-qalb li jħallu warajhom traċedji bħal dawn. Jalla l-Mulej, il-Madonna, San Giuseppe u l-qaddisin kollha li ħarsuna minn kull xorta ta' disgrazzi. Trid tkun imġarrab biex tfossi l-vojt ta' firda ħeslem. Nagħlaq bil-fisem il-familji u l-qraba tal-5 vittmi nirringrazzjakom il-kol. Grazzi.